Fuq l-4 vapuri tal-Gozo Channel it-tnejn wara nofsinhar rikbu mijiet ta' karozzi u passiġġieri, propju fil-ħinijiet li n-nollijiet tal-Maltin u t-turisti ġew imraħsa bħala parti mill-iskema ta' dan il-gvern biex jattira t-turizmu u jirriġenera l-ekonomija. It-tnejn wara nofsinhar fit-triq ewlenija tal-Imġar wieħed seta' jinnota serbut twil ta' karozzi lesti biex jaqsmu l-fliegu wara xi vakanza l-kwiet u mistrieħ fil-gżira ta' Tliet Għoljiet. Ma dan l-istazzjon il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri għalli b'din l-iskema il-Maltin qed jażlu biex jitawlu l-vakanza tagħhom f'din il-gżira. L-iskema qiegħda taħdem b'mod tajjeb ħafna, għandna rajna anke apparti issa diversi Maltin li qed jaqsmu għal-weekends, qegħdin naraw Maltin jaqsmu wkoll fost il-ġimgħa, però aktar minn hekk qegħdin naraw anke dawk li qed jiddeċidu li jagħmlu l-weekend ġewwa Għawdex qegħdin jistendu anke b'ġurnata oħra fil-fatt. Qegħdin naraw sim konsiderevoli propju wara tlieta ta' war nofsinhar meta tiġi applikata l-iskema sabiex wieħed iħallas kważi b'nofs prezz u propju dan kien it-target tal-iskema. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li wara l-pandemija ħafna Maltin qed jażlu l-Għawdex bħala destinazzjoni tagħhom. Skema biex ngħidlek importanti ferm, anke bon speċjali wara l-pandemija li kellna, rajna flus tajjeb fil-weekends, ġifieri il-Maltin qegħdin jażlu l-Għawdex bħala l-vaganza tagħhom għal dan is-sajf. Din l-iskema ta' roħs ta' prezzijiet tibqa' tozza 30 ta' Lulju u tapplika l-biljetti li jinxtraw mit-2 sal-ħamis bejn is-2:15 ta' wara nofsinhar u nofs il-lejl. Il-passiġġieri se jkunu qed iħallsu €2.50 u l-prezz tal-vettura se jkun €8.50.